Tul ir-raba' ġimgħa tal-kampanja elettorali lejn is-26 ta' Marzu li ġej kompla il-messaġġ pożittiv tal-Partit Laburista dak ta' Malta flimkien. Fil-bidu ta' din il-ġimgħa bdew jitqasmu ċ-ċekkijiet tar-rifużjoni tat-taxxa u anke dawk ta' stimolu. Dan permezz ta' investiment fin-nies ta' 70 miljun euro waqt mumenti ta' sfida mill-pandemija. It-tlieta filgħodu l-Prim Ministru inawgura it-tieni fażi tal-Park Nazzjonali f'Taqali fejn dan se jwassal biex il-pajjiż ikollu post ta' 60 ground tal-futbol ta' spazju pubbliku. Tul din il-ġimgħa kien hemm żewġ dibattiti bejn il-Prim Ministru Robert Abela u l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech, organizzati mill-Kamra tal-Kummerċ u l-Kamra għan-Negozji Żgħar u Medji. F'dawn id-dibattiti il-Prim Ministru kien konvinċenti fejn ħarġet ċara id-differenza bejn il-viżjoni tal-1000 proposta l-Partit Laburista lejn futur sabiħ flimkien u n-negattività u l-attakki kontinwi tal-Partit Nazzjonalista li wiegħed kollox bla pjan u baqa' bla costings anke meta bdew jivvutaw in-nies. Fid-dibattitu tal-erba' dak organizzat mill-Kamra tal-Kummerċ, il-Prim Ministru irrimarka kif il-Gvern kien ta' spalla għan-negozji waqt pandemija. Kien għalmet inti bdejt tgħidilna iġri noħorġu mill-pandemija ħammorru għall-elezzjoni. Aħna konna darba darbtejn qegħdin inqasmu l-vouchers. F'Ġunju tal-2020 inraħsu il-fuel dak li għamilna aħna tajna inċentivi fuq il-kirjiet tan-negozji. Ħallasna parti mill-kont tad-dawl tan-negozji. U tgħidli stajna ma m'għamilniex dak kollu konna nibqgħu b'surplus. Mela ma stajniex imma llum taf x'kien ifisser kieku kullum din laqgħa ma saritx. F'dan id-dibattitu Dr. Abela qal kif Gvern Laburista ġdid se joħloq 50,000 impjieg ġdid u ntqal kif l-iskema tal-Covid Weight Supplement ġiet estiża sa April. Din il-ġimgħa il-Prim Ministru ħabbar kif Gvern Laburista ġdid se jkun qed jagħti l-għajnuna lill-każini tal-banet. Matul din il-ġimgħa kompla l-kuntatt man-nies hekk kif il-Prim Ministru żar in-nies fis-suq ta' Birzebbuġa u anke iltaqa' mal-ħaddiema fiż-żona industrijali ta' Bulebel. Dr. Abela kellu laqat ma' żgħażagħ fl-Emkast u waqt l-attività ta' żgħażagħ Laburisti f'Bormla. Il-Prim Ministru kellu laqat sbieħ fir-Release ġewwa iż-Żejtun u Ħal-Qormi. Is-Sibt, festa pubblika, il-Prim Ministru flimkien ma' martu żaru r-Rabat għall-festa ta' San Giusepp. Filwaqt li l-ġimgħa filgħaxija fil-Fgura, il-Prim Ministru għadda messaġġ importanti. Staqsu lilkom infuskom jekk minkejja li kienu żminijiet bla preċedent ħloqniex il-bilanċ bejn is-saħħa u l-għajxien. U staqsu wkoll jekk konniex ta' appoġġ biżżejjed tan-negozji biex salvajna l-ekonomija. U jekk ir-risposta għal dan kollu hija iva, allura l-appellu biex tgħinuna nibnu fuq dak li għamilna. Għax jekk fid-diffikultà ħadna d-deċiżjoni tajba. Immaġinaw x'nistgħu nagħmlu jekk taf dawna b'mandat ġdid